tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum se nitkellmu fuq żewġ kelmiet marbuta mal-flus. Fl-ewwel parti tal-programm, Sefora Frankalanza se tlaqqana mal-oriġini tal-kelma ċisk li nsibuha magħduda fl-espressjoni popolari mela ħsibt niċċisk. Waqt li fit-tieni parti tal-programm, Ġużi Gatt se jtina informazzjoni dwar il-kelma RBI li wkoll għandha rabtiet mal-flus. Ġieli qalulek li qisek iċ-ċisk, jew ġieli qed lil xi ħadd li int m'intix iċ-ċisk u allura ma taffordjax ċerti affarijiet. Min hu dan iċ-ċisk li qed jissemma f'dawn l-espressjonijiet? Il-flus f'idejn il-bniedem minn dejjem kienu importanti biex ikun jista' jgħix komdu u jagħmel dak li tixtieq qalbu. Il-Malti jgħid li bil-flus tagħmel triq fil-baħar. Jew bla flus la tgħanna u lanqas dbus. Min-naħa l-oħra, l-istorja wriet kemm il-flus jafu jkunu perikolużi jekk ma jiġux amministrati sew. Għal 30 biċċa tal-fidda, Ġuda tradixxa lil Ġesu. U għaw minn saħansitra seraq, qatel jew inqatel tħabba l-flus. Sewwa kienu jgħidu ommijietna u missirijietna li l-flus huma mitraħ tax-xewk jew li l-flus huma passaport għall-infern. Għax jekk ma toqgħodx attent, jafu jġibuk fil-għali. Twissijiet oħra utli marbutin mal-flus insibuhom fil-qwiel bil-flus ħadd ma jixtri l-ġenna u l-flus urjhom id-dlam biex juruk id-dawl. Għalkemm kif għedna il-flus huma importanti f'din il-ħajja, l-ammutu maħniex se naħduhom magħna. Inkunu kemm inkunu sinjuri, bil-qawl il-flus urjhom id-dlam biex juruk id-dawl, niesna rridu jifakruna fuq l-importanza tat-tfaddil u għandna nkunu bil-għaqal bihom ħalli meta niġu bżonnhom insibuhom. Imxu issa naqtaw il-kursità fuq il-kelma ċisk u naraw ftit minn fejn ġejja din il-kelma. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Iċ-ċisk, meta nisimgħu din il-kelma naturalment moħħna jmur mill-ewwel fil-birra Maltija li nħobbu nixorbu ħafna speċjalment fi żmien tas-sajf, però fil-Malti għandha tifsira oħra meta ngħidu iċ-ċisk ma tfissirx biss il-birra, imma nisimgħuha pereżempju fi frażijiet bħal mela ħsibtni ċisk jew. Allura xi tfisser f'dan is-sens u minn fejn ġejja din il-kelma x'inhi l-etimoloġija tagħha. Irridu morru lura fis-seklu 19 meta il-Markiż Giuseppe Scicluna kien waqqaf l-ewwel bank privat f'Malta. Tgħidli x'għandu x'jaqsam il-bank, iċ-ċisk, il-birra, però ħanispjega eżatt minn fejn ġejja. Meta twaqqaf dan l-ewwel bank f'Malta, in-nies dak iż-żmien il-flus kienu jaħbuhom. Jiġifieri pereżempju kollok kemm xa flus u taħbihom jinnaf nismgħu jgħidu taħt il-maduma, jew taħt is-sodda, jew f'xi kaxxa id-dar, però ma twaqqif ta' dan l-ewwel bank privat f'Malta u mbagħad ġew introdotti wkoll iċ-ċekkijiet. Check, bl-Ingliż il-plural checks. U meta kienu jmorru biex jiddepożitaw dawn iċ-ċekkijiet, dak iż-żmien il-plural ċekkijiet probabbli ma kienx għadu żviluppa, ma kienx għadu jeżisti, allura kienu jgħidwa bl-Ingliż checks, però xi wħud ma kienx iddurilhom meta kienu jmorru biex jiddepożitawhom ċekkijiet, allura kienu jgħidu ċisk, niddepożitaw iċ-ċisk minflok iċ-checks. U minn hemm din il-kelma bdiet tintuża iċ-ċisk b'referenza għal flus kienu jirreferu bil-kelma ċisk ukoll għal raġel li waqqaf dan l-ewwel bank privat f'Malta, il-Markiż Giuseppe Scicluna. Għalih innifsu bħala iċ-ċisk. Allura minn hemm imbagħad ħadet it-tifsira metaforika tagħha il-kelma bħal meta tgħid isek qed tirreferi għal xi ħadd tat-tajjeb tal-flus, sinjurun. Allura pereżempju nisimgħu il-min jgħid isek iċ-ċisk jekk dak li jkun berbaq xi waħda sew, jew pereżempju jinnaf iben raġel ikun irid inefqu kemm xa flus mhux ħażin u jgħidlu mela ħsibtni ċisk jew. Jiġifieri ħadet it-tifsira b'dak il-mod. U mbagħad il-familja ta' Scicluna, tal-Markiż Scicluna, kienet xtrad Malta Export Brewery u minn hemm ukoll il-birra ħadet isimha b'referenza għal dan ir-raġel li introduċa iċ-ċekkijiet f'Malta, iċ-checks, u minn hemm ħadna l-kelma wkoll iċ-ċisk. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Issa li qtajna l-kursità li ċisk hija korruzzjoni tal-kelma Ingliża checks, se niċħdu ħarsitna fuq il-kelma RBI
li kif hawn min jaf kienet munita antika użata sew fil-Gżejjer tagħna. Sa mit-twaqqif tal-Bank Ċentrali ta' Malta fl-1968, il-bank ħaf idejh ir-responsabbilta għal ħruġ u l-kontroll tal-karti tal-flus u tal-muniti f'Malta. L-ewwel serje tal-karti tal-flus Maltin kienet ħarġet mill-Bank Ċentrali ta' Malta f'Settembru tal-1969. Imma l-irbajja, il-plural tal-kelma RBI, huma muniti li jmorru qabel din id-data. Jekk pereżempju mmorru lura għal żmien l-Ordni ta' San Ġwan, ftit wara l-1530, l-Ordni beda jaħseb biex jintroduċi l-muniti tiegħu bħala l-valuta legali fil-Gżejjer Maltin. Il-valur kien stabbilih fuq l-istess tip ta' muniti li kienu jiċċirkulaw fis-Sqallija. L-akbar munita li kienet tiswa dak iż-żmien kienet id-żekkin. Din kienet munita tad-deb u kienet tiswa 4 skudi u 3 tari. Wara d-żekkin kien hemm l-iskudi. Skut jiswa 12 tari jew 240 ħabba. Kultant għadek tisma' l-qawl, aħjar ħabib fis-suq milli 100 skut fis-senduq. Dan ifakkarna fuq il-valur tal-ħbieb li jaf ikun aktar imprezzabbli mill-flus. Wara l-iskudi insibu t-taro li jiswa 2 karlini jew 20 ħabba. Wara nsibu l-karlin li għandu l-valur ta' 2 ċinkwini jew 10 ħabbiet. Ma jiswix karlin għadna ngħidu għal min ma tistax tafdaħ jew ma jagħmel xogħlu sew. Fi żmien l-Ordni kien hemm ukoll il-ħabba, bil-plural ħabbiet. Il-ħabba kienet munita tar-ramm u baqgħet magħna anke fi żmien l-Ingliżi. Għal ħtiġijiet tal-ħajja ta' kuljum, il-Maltin kienu jħallsu biha. Għalkemm ma kienx tiswa ħafna, kull ħabba kienet importanti għal missirijietna biex ikunu jistgħu jgħixu. Biex nieħdu idea kemm il-valur tagħha kien baxx, nistgħu nsemmu l-qwiel għal ħabba jqaxxar qamla jew għal ħabba bżar tilef il-borma. Kont tisma' wkoll il-min jgħid li bil-ħabba l-ħabba tikber u titrabba. Jiġifieri li l-fqir irid ibati ħafna biex jeleb l-iżvantaġġi tal-faqar tiegħu u jitla fis-soċjetà. Matul il-ħakma tal-Ingliżi ma setax jonqos li anki huma jintroduċu l-muniti tagħhom. Waqt li wara li ħallew lil dil-gżira, l-istess ċiklu reġa' ġie ripetut bil-muniti Maltin li ħafna minna tant jiftakru. Sakemm fl-ewwel ta' Jannar tal-2008 Malta adottat l-euro li għadha magħna sal-lum. Tlaqna issa nisimgħu lil Ġużi Gatt ikellimna fuq munita oħra li qajla għadni semmejt l-RBI. U naraw ftit x'għandu x'jgħidilna fuqha. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Jiena tant għandi żmien li għadni niftakar il-18 RBI minn ix waħdi tax dak kollha il-fuq minn 50 sena daqsxejn iktar insomma għadhom jiftakruha flusu sewa. Jekk tkun żgħir u għandek 18 RBI fil-but għandek ħafna flus. Bi 18 RBI kont tista' ngħidu aħna. Kont mur tara film Tokis fit-Tokis tar-Raħal. Fl-intermission tixtri borza crisps u flix kollu minata u meta toħroġ mit-Tokis ikollok biex tixtri biċċa ċikkulata tajba u stoċ ħelu, ġifieri ara kemm ikollok flus 18 RBI. Barra minn hekk jiena kelli nanna li ma tafx skola, ma kienx taf tikteb u taqra, ma kienet talmet b'xi mod tikteb in-numri fuq biċċa karta. Allura kienet toqgħod tikkontiha spiss kemm qalat flus meta ħarġet bis-siġġu tat-trabija u imkisser prem imkissra tbieħ xi basal jew patata kontra bla permessa, u ġifieri kienet taqla xerba soli, kienet toqgħod tot u kienet tikkalkula bi3 karnijiet u bid-9 arbajja. Mela ġifieri mhux biss 18 RBI imma 9 arbajja, 18 l-RBI u 9 nofshom arbajja. Issa, hawn ħafna li għadhom jafu illi 18 RBI kien fiha 2 xelini u nofs, 2 and 6. Aħjarek, ġifieri u hawn nies li jafu li xelin kien fih 12 sold. Mela inti għandek 2 xelini, 12 u 12 u nofs 6, għandek 30 sold. Sawa issa, għaw minn għadu jiftakar ukoll li s-sold kien fih 12 ħabba. Tantu veru li nofsu konna ngħidula 6. U 6 għax 6 ħabbiet. Sawa mela 6 ħabbiet nofs is-sold li kien fih 12. Mela, jekk inti kollok issa 30 sold b'12 ħabba l-wieħed, tgħodux taħdmu waħdim tajjin fiha 360 ħabba. Mela 18 RBI kien fiha 360 ħabba. U jekk taqsam 360 b'18 biex tkun taf RBI wieħed kemm kien fih, tispiċċa biex RBI wieħed kien fih 20 ħabba. U kien ilu hekk għal ħafna u ħafna żmien, mijiet ta' snin, għaliex l-RBI i moneta li ma vintajniex hawn aħna, hawn Malta aħna,
kienet komuni ħafna, importanti ħafna fil-Medju Evu. Sawa anki sa' 1000 sena ilu ngħidu aħna, sa' 1000 sena ilu u anki daqsxejn inqas. L-irbijaj tant kien kbir fil-Mediterran li kien qisu biex naġġibha daqsxejn qisu id-dollaru Amerikan ta' da żmien. Tantu hekk li meta il-bliet Taljani ta' mal-baħar kibru u saru forzi marittimi, speċi bħal ngħidu aħna Venezia sewa u Pisa u Ġenova, dawn għamlu munita eżatt bħal l-irbijaj u sejħula tari. U t-tari kien maqsum ukoll fi grani. Issa, il-Maltin, meta raw daw il-muniti, għalu dan irbijaj, għax kienu jafuħ l-irbijaj u l-oħrajn huma ħabbit. Sawa għax ħarsu li xuftejja. L-irbijaj ġi l-ewwel u it-tari ġi wara. It-tari huwa kopja tal-irbijaj. L-irbijaj inħoloq fi żmien l-Arab u kien kwart ta' dinar. Għalhekk jgħidulu irbijaj għax ġejja minn kelma erba u wieħed ngħid li ta' erba. Irbijaj huwa kwart ta' dinar. Issa, aħna bil-Malti għandna kelma oħra wkoll li ġejja minn numru erba, forsi tintuża da ftit illum. Meta ngħidu robbu laħam, pereżempju, kien hawn min jafx jiġifieri il-karkassa tal-bim ma tinqatel fil-biċċerija tinqasam minn nofs mix-xewka tad-dar. Sewa jkun hemm dak il-bixtejn u kull wieħed minnhom jgħidulu nofs bir-raġun, sewa. Issa dak in-nofs jerġa' jinqasam minn nofs u jiġi allura wieħed minn erba' u jkollok ir-robbu ta' quddiem u ir-robbu ta' wara. Din ġejja wkoll mill-kelma erba' imma ġejja mill-isqalli, imma fl-isqalli daħlet xorta mill-Arbi bil-kelma erba'. Mela, ħafna drabi ma nirrealizzawx aħna kemm il-Malti għad għandu stejjer interessanti xirrakonta li huwa parti mill-istorja tal-Mediterran ukoll għax l-affarijiet mhux bil-fors saru kollha Malta sewa, imma l-Malti jirrifletti dak li tiġri madwarna fil-Mediterran. Mela l-irbijaj huwa it-tari ta' dari. U meta xi ħadd jikkummenta fuq l-istorja ta' Malta medjevali u jisib il-kelma tari, ma jgħidx dak il-ħaddiem ta' 10 tari, ma jgħid ta' 10 irbijaj biex inkunu tajjeb. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx saj